Diskors li xpruna laqda u l-paċi fil-waqt li juri biċċar kemm il-President tar-Repubblika l-ġdida Miriam Spiteri de Bono se tara li tolli isem pajjiżna anke fil-fora internazzjonali. Hekk ġie deskritt l-ewwel diskors tal-President innutara Miriam Spiteri de Bono minn diversi kelliema waqt il-programm speċjali li xandar fuq dan l-istazzjon brabta mal-ġurament tagħha bħala l-11 il-President tar-Repubblika. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi u l-Ħarsien Soċjali, Alfred Grixti, innota l-awtentiċità fid-diskors tagħha u semma kif il-President Spiteri de Bono verament temmen dak li tajt, inkluż meta tkellmet kontra l-piki fil-politika. Grixti ddeskriva l-President il-ġdida bħala ruħ soċjali, e kif qal li kienet fost dawk li xprunati dialogu favur l-introduzzjoni ta' drittijiet LGBTIQ+, anke fi żmien li dan is-suġġett kien wieħed ta' tabu. Ma naqas milli jsemmi ġlieda ta' Dr. Spiteri de Bono favur l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, e kif mhux biss kienet responsabbli għal modernizzazzjoni tal-aqda nisa laburisti, iżda wkoll tkellmet bisħieħ fuq il-mekkaniżmu għal bilanċ tal-ġeneru fil-Parlament Malti li ġie introdott minn Gvern Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. U ruħ soċjali u progressiva. Illum nisimgħu ħafna minn dwar drittijiet ċivili, jien niftakar l-ewwel darba li xi ħadd qal isma' konna qed nitkellmu li huma l-gruppi fis-soċjetà li l-Partit Laburista lura f'dawk is-snin ma kienx qed jappella lihom. Fost il-kelliema fuq il-panel tal-programm kien hemm ukoll ex-deputat mexxej Laburista u ex-Ministru Charles Monjon li bħal President Spiteri de Bono ukoll iħaddan il-professjoni ta' notar. Monjon li wkoll studja mal-President Spiteri de Bono fl-Università ta' Malta semma kif matul diskorsa għamlet enfasi fuq l-aqda bħala strument essenzjali fit-tmexxija tal-pajjiż. U nota wkoll kif Spiteri de Bono persuna li anke tul il-karriera tagħha dejjem baqgħet qrib in-nies b'saqajja mal-art u biħsieb elevat ta' valur. Monjon semma wkoll kif il-President Spiteri de Bono fid-diskors tagħha aċċennat għall-importanza ta' diskussjoni attiva. Għamel referenza wkoll għall-irwol prinċipali li ġib magħha l-kariga ta' President tar-Repubblika, inkluż fuq il-fora internazzjonali, fejn qal li Spiteri de Bono se tkompli tolli isem pajjiżna fejn verament jixraqlu. Imma element importanti ħafna hi tal-rwol tagħha li ħajkollha internazzjonalment u nħeġġeġ mhux biex nagħti xi suġġeriment imma m'għandix dubju li tmur u tintlaqa imma li twassal dejjem dan il-messaġġ għax bekk mhux biss jagħmel ġieħ lilha u lill-Presidenza imma jolli lill-pajjiż. Permezz ta' kollegament telefoniku notar Miguel Balzan qal li d-diskors tal-President huwa wieħed frisk li jagħti kuraġġ u sens ta' fejda lil pajjiż. Innota wkoll is-sens ta' kuxjenza, dixxilpina, nazzjon u għaqda filwaqt li rimarka kif hija appellat ukoll għal valur tal-paċi. In-notar Balzan aċċenna wkoll kif il-President Spiteri de Bono għamlet referenza għall Kostituzzjoni waqt li żied kif hu jemmel li se tkun President li taqdi rwol tagħha b'mod tajjeb ħafna, hekk kif hija tkellmet ukoll fuq diversi oqsma. Diskors ta' għaqda ġifieri anke l-fatt li referi tal-Kostituzzjoni jagħti sens ta' tibdil, issemmit il-ħakma kolonjali, tintura presidenza aktar Maltija. Il-kelliema l-koll qablu wkoll kif il-11 il-President tar-Repubblika tħaddan il-valuri li tagħder u li tisma' filwaqt li tkellmu kif ħadd m'għandu jiddetta dak li tajt jew tagħmel il-kap tal-Istat, inkluż meta tiġi biex tindirizza sfidi kurrenti li trattat f'diskorsa.